Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista issa mhux qed jaqblu mal-Kap Bernard Grech dwar ir-riformi li qed isiru f'pajjiżna fosthom dik fil-liġi dwar il-kirjiet ta' qabel 1995. Dan ħareġ biċ-ċar waqt dibattitu fuq l-akkomodazzjoni soċjali fil-programm Insights il-ġimgħa filgħaxija. Fil-fatt id-deputati Van Bartolo farfar dikjarazzjoni li jagħmel il-Kap Bernard Grech waqt l-istadju ta' konsultazzjoni tar-riforma dwar din il-liġi meta qal li bil-liġi l-ġdida 40,000 persuna se jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Mistoqsi dwar din id-dikjarazzjoni, Van Bartolo qal li din ma kienitx idea tiegħu. Għalhekk wasal l-40,000 qed tgħid jiena hekk qed nimmaġina issa nitolbok issaqsil min qala għaliex jien ma kienx l-idea tiegħi. Viżibbilment skomdu Bartolo saħansitra qal li huwa qatt ma qal din iċ-ċifra. Jiena qatt met din iċ-ċifra. Madankollu ftit wara nduna li għaxxaqa u rema lill-kap tiegħu stess u mbagħad ipprova jġaħġaħha favorih. Il-kap tal-Oppożizzjoni ma qal xejn ta' barra minn hawnhekk. Tul il-programm li fih ġie diskussa l-liġi li fi ftit jiem se tkun qed tidħol fis-seħħ, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes fakkar kif l-2007 il-Partit Nazzjonalista alloka appartamenti lin-nies minkejja li ma kienx hemm permessi għalihom u qatt ma bnew. Ma nagħmilx bħal m'għamel gvern tiegħu fit-2007 fejn allokajtu nies intom, wettuhom li ħadtuhom flet. Fuq postijiet laqas permessi ma kien hemm u qatt ma nbnew daw, qegħdin hawnhekk ara daw. Fakkar ukoll kif il-poplu mit-taxxi tiegħu kellu jagħmel tajjeb għal konkrit difettus f'postijiet bħal dik ta' Binja Buqana. Kenna noħorġu mit-taxxi tal-poplu 4 miljun euro biex insewwu il-problema li uritna fil-postijiet li kienu bijawhom bijaw ġifieri daw daħqu bin-nies, bijawlhom postijiet bil-konkrit difettus. Kullum kien. Ħażebbuġ, għandna Binja Buqana, għandna Binja Qlejja, kien hemm Binja Santa Luċija li mtarfa. Quddiem dawn il-fatti, Van Bartolo m'għamel xejn li fammetta li l-postijiet difettużi bnihom Gvern Nazzjonalista. Gvern Nazzjonalista kien hemm. Binieħ Gvern Nazzjonalista. Gvern Nazzjonalista bnieħ u Alla jbierek il-konkret ma kienx tajjeb għall-bankini. Intant mistoqsi dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar dan il-qasam, Van Bartolo qal li l-Partit Nazzjonalista għandu l-proposti iswed fuq l-abjad. Aħna mhux biss għaddejjin bid-diskussjonijiet imma għandna black on white il-proposti tagħna. Madankollu mistoqsi dwar dawn il-proposti, Bartolo temm jirrikorri għar-rettorika tal-kap tiegħu Bernard Grech u spiċċa ma ħareġ b'xejn. Mhux se nkun jien prożuntuż illi niġi hawnhekk fil-programm tiegħek inħabbar dak li l-Gvern Nazzjonalista għandu għal qasam soċjali.